L-uffiċjali tal-Pulizija fil-Belt Valletta ħaqqu massa tal-Pulizija aktar dinjetuża. Sostna dan Jason Mikallef responsabbli mir-riġenerazzjoni tal-Belt Kapitali f'konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbar li l-assa tal-Pulizija hija ppjanata li tiġi relokata fid-daħla tal-Belt. Iżda meta mistoqsi minn Net News id-data eżatt, Mikallef ma setax jagħti time frame jew żmien stipulat speċifiku għajr illi l-pjanu illi kollox jitlesta sa sentejn oħra. Illi l-assa tal-Pulizija tiġi rilokata bħala parti mir-riġenerazzjoni ta' tal-kumpless, naturalment fi żmien li ġej aħna diġà għadna li dan il-proġett se jkun qed jieħu madwar sentejn. U l-mistoqsija segwenti ġiet awtomatika. Sakemm jiġu rilokati, il-manutenzjoni u t-titjib tal-kundizzjoni tal-assa preżenti meta se jkunu qed isiru jekk se jsiru. Ilhom anke l-Police Union u hekk ilha 5 snin tgħid li għandhom bżonn ta' manutenzjoni, ġifieri għas-sentejn li ġejjin ħajsirela xi ħaġa din l-assa li hemm preżenti jew ħajjistennew sentejn. Dakka mhux kompitu tiegħi li ngħidha, l-kompitu tiegħi u l-responsabilità tiegħi hi li mmexxi dal-proġett il qudiem. Għal dawn l-aħħar 5 snin l-uffiċjali u l-Unjen tal-Pulizija saħħu ripetutament illi l-assa tal-Belt Valletta taħt ir-responsabilità ta' Byron Camilleri mhux adegwata sabiex persuna taħdem fiha. Lura fl-2022 l-Unjen tal-Pulizija kienet saħqet illi din ma kienitx adegwata mhux biss biex tilqa l-uffiċjali fiha iżda saħansitra l-persuni, turisti u ċittadini li jkollhom bżonn għajnuna partikolarment f'Belt Kapitali li awtomatikament ikollok vittmi ta' reati. Intant wieħed irid ifakkar illi l-assis tal-Pulizija li suppost qegħdin hemm għas-servizz tal-poplu fl-aħħar snin ħadu daqqa lura dan kif Santa Venera, Xajra, Marsa Xlokk, Kalkara, Isla, Pietà, Luqa, Tarċien, Santa Luċija, Imqabba, Gudja, Kirkop, Rendi, Ħalsafi, Zebbuċ, Taġorni, Pembroke, Imsida, Taġbiex, Palzan, Attart, Swieqi, Ħalarawr, Imdina, Dingli, Lija, Eklin, Imġar, Milliħa, Sa Pawl il-Baħar, Imtarfa u Għawdex, b'eċċezzjoni ta' Marsalforn, Rabat u Mġar, dawn kollha kemm huma għases magħluqin. Dan huwa track record ta' Partit Laburista fil-Gvern.